Wara l-iżviluppi fl-aħħar jiem fit-trattattivi dwar il-ftehim kollettiv tal-Kulleġġ Malti għall-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST u għall-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS, l-Union tal-Allima l-MUT issospendiet id-direttivi imposti dwar loti tal-marki tal-eżamijiet. Fiż-żewġ każi l-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni u l-Ministeru għat-Turiżmu u l-Indafa Pubblika innota b'sodisfazzjon l-isblokk fin-negozjati wara diversi diskussjonijiet. Minn Brussell fejn kien qed jattendi għas-summit tal-mexxija tal-Kunsill Ewropew, il-Prim Ministru Robert Abela wkoll innota sodisfazzjon tiegħu dwar dan l-iżvilupp, wara li fl-aħħar jiem iltaqa' personalment ma' numru ta' studenti tal-MCAST dwar is-sitwazzjoni li kienet għadha pendenti. Żblokk illi seħla u b'ġustizzja mal-istudenti. Għalija kienet sitwazzjoni totalment inaċċettabbli illi jkollok studenti illi jbatu r-riperkussjonijiet huma ta' azzjoni industrijali. Mill-banda l-oħra fimtu koll il-pożizzjoni tal-MUT li nixtieq nirringrazzja wkoll tal-bilanċ li wrid bil-mod li rnexxilna naslu għal dan l-iżblokk fl-azzjonijiet industrijali illi kien hemm nemmen ħafna fil-paċi industrijali. Nemmen ħafna wkoll fil-prinċipji tradizzjonali tan-negozjar kollettiv, jiġifieri li tpoġġi madwar mejda mingħajr supervja, tifhem il-pożizzjonijiet rispettivi u fimt il-pożizzjonijiet rispettivi li mhux neċessarjament kulħadd kellu raġun min-naħa jew kulħadd kellu tort min-naħa l-oħra, imma l-munita tittara miż-żewġ naħat u meta jirnexxielek tasal għal dan l-ispirtu ta' dialogu u tifhem il-pożizzjonijiet rispettivi u l-aspettattivi rispettivi wkoll. Aktar kmien il-ġimgħa wkoll ikkummenta fuq il-midja soċjali fejn tenna li t-taħdidiet u n-negozjar kollettiv se jissuktaw. Fi żvilupp ieħor il-ħamis l-MUT ukoll ħabbret li konkludita abbozz ta' ftehim mal-Gvern dwar is-salarji u l-kundizzjonijiet tal-edukaturi kollha fl-iskejjel tal-Istat u tal-Knisja u se tkun qed titlob lill-membri tagħha biex jivvutaw fuqu fl-4 ta' Lulju li ġej. Dwar dan il-Prim Ministru wkoll ikkummenta dwar il-pass il quddiem. Pass il quddiem xi jmiss il-pass il quddiem li eventwalment naslu għal ftehim dwar il-ftehim kollettiv, jiġifieri dana li rnexxilna nwaqfu l-azzjonijiet industrijali bi ftehim kienet xi ħaġa importanti fejn, issa nħares il quddiem li d-diskussjonijiet jibqgħu għaddejjin mingħajr ebda waqfien sakemm naslu għall-iffirmar tal-ftehim kollettiv il-ġdid li nemmen ukoll se jkun qed jagħmel ġustizzja mal-partijiet kollha konċernati.